Iż-żieda ta' €500 lil Prim Ministru Lorenz Gonzi u l-membri tal-Kabinett tawlilhom infushom minn wara dar kulħadd tibqa' toħloq skumdità l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista. Ministri li ħadu din iż-żieda qed joqogħdu lura milli jgħidu kemm kien l-ammont ta' flus li rrifondew lura mill-€500 żieda fil-ġimgħa li ħadu fuq perjodu ta' 3 snin u nofs li b'kollox jammontaw għal aktar minn €90,000 f'żieda biss. L-aħħar minn sensiela ta' membri tal-Gabinett li għadu lura milli jagħtu ċifra speċifika kien il-Ministru Jason Azzopardi. Inti bħala Ministru tista' tgħidilna kemm s'issa sal-lum il-ġurnata tajt lura f'ċifra minn dawn id-€90,000 jew aktar? Irrifondejna lura, ġew rifużi lura kollha l-ammont li kien imsemmi kien dovut. Ċifra hawnhekk eżatta m'għandix. Azzopardi qal dan wara li fl-aħħar sigħat anke l-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil ukoll naqas milli jagħti ċifra preċiża tal-flus li tħallsu lura mill-Ministru. Mela ħalli nwisbek, ara, dwar iċ-ċifri fuq l-onorarja m'għandix ċifri f'idejja għaliex evidentament is-suġġett ta' din il-konferenza tal-aħbarijiet mhuwiex l-onorarja imma hija kif u min jista' jiggarantilek ix-xogħol. Jista' jgħidilna l-Ministru forsi ħabba li kien parti mill-Kabinett. Jissuġġerilek illi tikteb lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru u jgħidlek eżattament l-ammonti illi tħallsu lura minn kulħadd. Ħalli nwiġbek jien għax inti l-mistoqsija għamilta lil. Fil-jiem li għaddew l-istess Simon Busuttil naqas milli jagħti garanzija li gvern ieħor immexxi minn Lorenz Gonzi ma jerġax jagħti żieda lill-Gabinett.